Infaqet Bużżieqa Oħra f'wiċċ il-Kap tal-Oppożizzjoni li s-saħada drawwa jaqbad ifajjar u jitkellem mingħajr ma jkollu l-affarijiet kollha qudiemu. Saħansitra joħroġ stqarrijiet fuq dak imsejjaħ bħala għidut. Wara li l-Ħadd filgħodu l-preżentatur Mark Laurence Zammit ħareġ jgħid li mhux se jibqa' jippreżenta l-programm l-Erbgħa fost il-Ġimgħa fuq ix-xandir nazzjonali u saħaq li dan qed jagħmlu għalli sejjaħ bħala intħil mill-PBS, il-kumpanija li kienet timpjega lil Zammit ħarġet tiċċara u tippreċiża l-fatti. Midja saħqet li l-programm in kwistjoni huwa proprjetà tagħha u tiddeċidi biss min jippreżenta il-programm. Il-kumpanija qalet ukoll li Mark Laurence Zammit qatt ma kien offrut li jerġa' jippreżenta l-programm wara l-aħħar skeda ma kellu ebda involviment fid-deċiżjonijiet li jinvolvu l-programm l-Erbgħa fost il-Ġimgħa. Il-kumpanija xejnet ukoll allegazzjoni li l-istazzjon nazzjonali waqqaf il-programm l-Erbgħa fost il-Ġimgħa u saħansitra l-programm kien għadu konsidrat sa ftit ġimgħat ilu meta Zammit kien diġà qed jaħdem l-aħħar jiem mal-kumpanija. Bistqarrija ċara l-kumpanija qalet il-programm l-Erbgħa fost il-Ġimgħa ma ġiex imwaqqaf mill-PBS, però biqbil bejn il-produtturi tal-kumpanija u l-istazzjon nazzjonali sar tibdil tal-programm u l-programm se jitqassam fuq jumejn u jibdel l-isem. Il-Ħadd filgħodu f'attentat li skorja punti politiċi, Bernard Grech ħareġ jitkellem dwar dak li dierlu kontroll mill-istazzjon nazzjonali. Saħansitra uża l-ħin tal-intervista fuq ir-radju tiegħu biex jitkellem fuq hekk meta ma kellux l-istorja kollha qudiemu. Issa ħareġ ukoll biċ-ċar illi kien qed jaħkem dan il-programm ukoll. Il-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech kompla jżid fid-doża tal-attakk tiegħu anki permezz ta' stqarrija firmata mid-deputat Joe Ellis biex issaw magħruf li l-kontroll mix-xandir li semma Bernard Grech kien wieħed fittizju.